li żar kappella fil-konkatedral iżda b'tant oġġetti importanti fosthom ir-relikwi u parti minn bastiment tal-kavalleri. Dan u aktar dal-waqt fuq Teżori taħt in-navi. Fl-episodju tal-lum se nżuru l-kappella tal-Anglo Bavaria li għandha storja verament partikolari u se naraw uħud mill-paramenti sagri li kienu jiġu mill-busa fi żmien il-kavalleri. Iżda qabel se niltaqgħu ma' Godwin Dalli, is-sagristan tal-Konkatedral ta' San Ġwan, illi bħala parti mix-xogħol tiegħu għandu x-xorti li ta' kuljum imiss ma' dawn l-oġġetti tant prezzjużi. Ix-xogħol tiegħi huwa xogħol ta' sagristan. Ġejt impjegat hawnhekk 36 sena ilu fl-1987 u bdejt propju fit-3 ta' Jannar. Kienet ġiet iċċelebrata l-festa tal-Epifanija. Kont bdejt hawnhekk wara li għamilt sentejn sagristan fil-Knisja ta' Ħalbalzan. Jiena iben sagristan ukoll li kien sagristan Ħaltarxin fil-parroċċa ta' Marija Annunzjata ukoll. U anke kelli ħija l-kbir li kien diġà wkoll sagristan fil-Knisja ta' Ħażabbar fis-Santwarju ta' Marija tal-Grazzja. U mbagħad meta dħalt jien hawnhekk sentej wara wkoll daħal ħija hawnhekk ukoll. Ġifieri bażikament kien jgħidulna familja ta' sagristani. Imma insomma, jiena għall-grazzja tal-Alla qiegħed kuntent ħafna hawnhekk. Kenna żminijiet sbieħ, nista' ngħid li matul dawn is-36 sena li inni hawnhekk skorrejthom ukoll. Jiġu momenti li nkunu aktar stress naqra tax-xogħol peress li jsiru funzjonijiet kbar hawnhekk u ċelebrazzjonijiet kbar dak li huwa funerali ta' statali, presidenti, ex-prim ministri u sqfijiet. Il-biċċa l-kbira kollha jsiru hawnhekk f'dan il-konkatedral. Il-ħajna wkoll konna f'Mejju tal-1990 il-San Giovanni Paolo II li kien Papa dak iż-żmien attwalment illi kien għamel żjara f'Malta u fost kien għamel nofstanar hawnhekk kellu laqgħa mal-Assassin u l-Kleru. Dik hija ma nistax ninsija hija okkażjoni sabiħa ħafna u nittama li forsi ftit snin li fadalli qatt naraw iktar ukoll persuni importanti li kolli xorti nintaqa' magħhom hawnhekk. Aħna hawnhekk qegħdin tnejn sagristani, jiena u Gianluca Fenek illum Żejtun u jiena minn Ħaltarxin. Niġu fil-ħodu, niftħu l-ħaddiema, naraw nitfu l-alarms u naraw li kollox huwa sew u nibdew billi nippreparaw għall-quddiesa u għas-servizz.
Mbagħad li konna l-qudiesa fit-8:30, mbagħad wara l-qudiesa nlesti ndaħħal kollox minn dak li huwa servizz liturġiku u niftu għall-turisti. Hawnhekk għall-grazzja tal-Alla it-turisti jiġu ħafna jżuruh dan il-konkatedralu bir-raġun. Mbagħad aħna matul dawn il-ħinijiet ta' żjarat ta' turisti aħna nkunu qegħdin nagħmlu xogħol ieħor dak li huwa marbut mal-Knisja. Hemm żminijiet illi fejn pereżempju jkun ġej il-festa tal-Għid il-Kbir, allura nkunu rridu nippreparaw innatfu li jkollna t-tindif tal-fidet lesti kollha, hawnhekk għandna l-gandlieri kollha tal-artali li jridu jitnatfu, mbagħad għandna tal-artan maġġur ovvjament l-ampieri, għandna l-famuż grada tas-sagrament, il-rixtellu insomma tista' tgħidha li hija tal-fidda. Dik ukoll tindaf l-ampieri u eċetera, insomma affarijiet li nużaw fil-liturġija. Dawn nippruvaw dejjem inlaħquhom għal meta jiġi ċelebrat l-Għid. Mbagħad wara li jgħaddi l-Għid nippreparaw għal festi oħrajn li huma marbutin mal-Għid ukoll. Dak li huwa Pentekoste, il-Corpus Christi, mbagħad nagħlqu l-festi biex ngħidu hekk bil-festa liturġika ta' San Ġwan, it-twelid tal-festa ta' San Ġwan. Hija l-festa titolari ta' dan il-konkatedral. Xogħol tal-lum tagħna s-sagristani ta' hawnhekk inbidel xi ftit tifhimni. Pereżempju fil-ġimgħa l-kbira konna nieħdu aktar xogħol tgħidli għaliex. Pereżempju l-artal kien jiżżarma totalment bit-tapit b'kollox. Konna nagħtu twieqi. Konna l-artal ta' oppożizzjoni konna narmaw fl-oratorju. U dak jinvolvi ħafna iktar xogħol minn kif qegħdin narmaw illum f'wieħed mill-kappelli tal-konkatedral. Tgħidli għaliex mix-xorta ngħidlek le, ma hemm fl-oratorju hemm il-kwadru famuż kif tafu tal-Caravaggio. Allura biex ma tantx jgħaddi żmien illi nattuh, kienu jriduna li nibdew fl-aħħar ġurnata u rridu l-lestuh. Allura konna nispiċċaw nagħmlu l-lejl biex ta' 5 xirka fil-ħodu jkun lest. Insomma, dawk huma esperjenzi tal-modi li llum tbidlu wkoll. Xogħol ta' sagristan ilu ħafna jeżisti minn sa mill-qedem. Qabel però kien sagristan kienu jkunu iktar minn wieħed ġeneralment, naturalment kemm fil-knejjes fl-irħula u kemm hawnhekk kien hawn ħafna aktar xogħol. Allura impossibbli kien is-sagristan ilaħħaq jagħmel kollox. Allura pereżempju kienu jkun hemm wieħed tas-siġġijiet jgħidulu, kienet kont ittieħ xi solt u jtik wieħed biex tmur tpoġġi bil-qiegħda fuqhom. Dak kien ovvjament ma lħaqtux, però missieri peress li kien sagristan ħaltarxin kont nisimgħu jgħid fuqha di l-ħaġa. Ija, u kien joħroġ pereżempju Adberik mal-kappellan, hawnhekk ovvjament mhix parroċċa allura ma kinux joħorġu jbirku. Hawnhekk ix-xogħol ta' sagristan, apparti li kien hawn żewġ sagristani li għamlu x-xogħol tagħhom ta' sagristan, jarmaw, iżarmaw, inatfu. Kien hawn ukoll dak li jgħidulu sagristan maġġur, dan kien ikun assis. Kien li jieħu ħsieb illi ċertu dettalji tal-artal kien irid jarmamu, jippreparomu. Dak li hu kalċi u hekk laqqas is-sagristan komuni ma kien ikun imma propju s-sagristan maġġur. Illum spiċċa, ovvjament. L-aħħar sagristan li kien hawn
jidher li l-sagristan maġġur konna ngħidulu kien Dum Manuel Bonavija minn Ħażabbar, Alla jtih il-glorja tal-ġenna. Dak il-ħaqtu hawnhekk jien, però illum ilu mejjed. Fil-parroċċi l-istess, ġeneralment però ma kienx ikun assis fil-parroċċi, il-sagristan maġġur, imma kien ikun ta' ċerta kif taf inti, jew tal-mużew jew dan, illi kien ukoll jgħin fil-liturġija. Se mmorru lura fi żmien meta il-Grammastri kienet għandhom l-obbligu li jagħtu rigal lill-ordini u lill-konkatedral. Fost dawn ir-rigali l-konkatedral għad għandu kollezzjoni ta' paramenti sagri, jiġifieri il-biss li kien jintlibes waqt ċerimonji liturġiċi speċjali. Għalhekk se niltaqgħu għal darb'oħra mal-kuratur Cynthia De Giorgio li bl-għajnuna tas-sagristan Luca Fenek se juruna uħud minn dan l-ilbiss. Il-paramenti sagri li għaw San Ġwan huma rigali tal-Grammastri. Għaw xi 7 settijiet minn daw il-paramenti sagri. Għax fl-istatut hemm miktub illi meta jiġi eled Grammastru jrid jagħti rigal lill-Katedral ta' San Ġwan. U dan is-sett li għandna qudiemna kien il-rigal tal-Grammastru Nicholas Cotoner. Il-tradizzjoni tal-paramenti sagri hija interessanti ħafna għax tmur lura fi żmien Biżantina meta il-tip ta' ilbies li kienu jilbsu kien jkun dan it-tip ta' kuluri kien speċi ta' stil daqsxejn flamboyant kif ngħidu bl-Ingliż. U din it-tradizzjoni intirtet ukoll mill-Ottomani, għax anke l-Ottomani għandhom dan it-tip ta' ilbies li huwa ir-rakmat rik ukoll. Ġifieri interessanti kif it-tradizzjonijiet jinfirxu. Dan is-set huwa uniku bħala stil għax huwa rrakmat b'ħafna fjuri li mhumiex biss biex jiddekoraw imma għandhom ukoll simbolizmu qawwi. Pereżempju, naraw illi għaw il-fjura tax-xewka li hija s-simbolu tal-martirju ta' Kristu, għaw il-kolombina li hija simbolu tal-Ispirtu Santu u għaw ukoll il-forget-me-nots u il-pansies li huma simbolu ta' umilità u anke ta' devozzjoni. Insibu ukoll il-fjura tal-qoton għax huwa simbolu mill-arma tal-Grammastru Cotoner. Huma magħmulin mill-ħarir pur, huma irrakmati kważi 3D, ġifieri l-fjura hija mqabża ħafna, u hemm ukoll intuża ukoll ħajt tad-deb. Ġifieri llum il-preġu ta' dawn it-tip ta' paramenti sagri huma imprezzabbli. Is-sets kienu jkunu jagħmlu mill-kappa, il-pjaneta u l-dalmatika, kif ukoll l-istola. Il-stola għandha simbolizmu interessanti għax tirrippreżenta il-ħabel li bih ġie marbut Ġesu Kristu qabel il-flagellazzjoni. U għalhekk il-ċelebrant jilbisha qabel il-misteru tal-Ewkaristija.
Hemm ukoll m'għandniex ngħidu is-salib tal-kavallieri li huwa f'dan il-każ irrakmat bil-fidda. Parti mis-set tal-Grandmastru Cotoner hemm sopra dvalja, din hija dvalja twila, kbira biex tagħti l-artal maġġur u għandha il-background tagħha aħmar għax l-aħmar huwa simbolu tal-sagrifiċċju l-martirju ta' Ġesu Kristu. Fjura sabiħa li ma tantx naraw fil-paramenti oħrajn huwa it-tulipan, però t-tulipan fi stat qed jimut, il-fjura qiegħda tmut, għax huwa simbolu tal-mortalità tal-bniedem. Dan is-set kien ir-rigal tal-Grandmastru Pinto, infatti huwa rrakmat bil-simbolu tal-familja tiegħu, bl-arma tal-familja tiegħu u kuruna ukoll is-salib tal-kavallieri li huwa rrakmat bil-fidda. Dan huwa l-aktar set li għandu rakmu bid-deb u għandu simbolizmu sabiħ ħafna wkoll, insibu id-dilja u l-eneb u anka friaj tal-qamħ li huma simbolu tal-Ewkaristija. Hemm ukoll il-palma li hija s-simbolu ta' martirju. Hemm ukoll ix-xewka li wkoll huwa simbolu tal-martirju ta' Ġesu Kristu. Huwa rrakmat fuq l-aħmar għax ukoll dan is-set huwa intużat f'dak iż-żminijiet qabel l-Għid. Dan il-katedral huwa totalment differenti minn knejjes oħra tal-Irħula biex ngħidu hekk. Huwa simili ħafna ta' katedrali oħra ta' barra minn Malta. Tgħidli għaliex, hawnhekk is-sena kollha tista' tgħid kważi l-istess armar. Li jinbidel ftit li konna armar daqsxejn differenti huwa fil-festi tal-miliet, l-Għid u fil-festa titolari ta' San Ġwan. Billi narmaw il-tapiti u l-vent artali tal-artali kollha u nbidlu anke t-trieħi nagħmluhom aħjar milli jkun hemm ta' kuljum. Mbagħad fuq l-artal maġġur nżidu 6 gandlieri oħra aħna ngħidula s-sekonda. Jiġifieri għal kuljum ikun hemm 7 biss, għaliex 7 naħseb kulħadd jafhom għaliex għandek 6 gandlieri dak li huma normali u wieħed tal-Arċisqof. Peress li jippresjedi hawnhekk il-Qudiesa Monsignor Arċisqof ġeneralment fil-festi prinċipali, allura bidritta li jkun hemm ngħidulu s-settimu armat is-sena kollha. Dan ikun il-gandlier u x-xema ta' wara il-salib tan-nofs. Fil-festi mbagħad prinċipali dawk li huma solenni nagħmlu wkoll is-sekonda, dawk 6 oħra, nżidu 6 oħra. U l-vent artali l-apparat jitbidel skont il-kulur tal-ġurnata. Żmien l-avvent u r-randan ikun vjola u anke f'qudies ta' mewt. U mbagħad għandek l-abjad li huma l-festi tal-Verġni, l-festi tal-Madonna, il-festi ta' Ġesu, miliet, l-Għid, dak kollox ikun apparat abjad. Mbagħad hemm l-aħmar li huma tal-Martri.
fl-art tal-kappella ta' San Carlo Borromeo insibu żewġ niċeċ fej fihom hemm żewġ urni, waħda tal-fidda u l-oħra tal-injam. Interessanti l-fatt illi l-urna tal-fidda fej fiha hemm diversi relikwi tal-qaddisin ġabuha magħhom il-kavallieri mill-Gżira ta' Rodi fl-1530. Matul iż-żmien din ġiet restawrata, fil-fatt għandna tarif illi ġiet restawrata darbtejn fi żmien il-Gran Mastru Martino Garzes u fi żmien il-Gran Mastru Emanuel Pinto de Fonseca. L-oħra, l-urna l-oħra ta' taħt, li hija tal-injam, kienet saret mill-isqof Publio Maria Sant li kien l-isqof ta' Malta. Għaliex fi żmien il-Gran Mastru Emanuel Pinto de Fonseca, fis-seklu 18, dana kien għamel kappella ta' relikwi fil-intern, ġifiri fil-parti ta' ġewwa tas-sagristija. U diversi relikwi ta' diversi qaddisin li kellha l-ordni u li kienu jintużaw għal kult f'din il-Knisja kienu jiġu konservati f'din il-kappella matul is-sena. Kien hemm ħafna relikwi ta' preġju kbir. Però meta Napoleon ġi Malta u l-Franċiżi kienu serqu minn din il-Knisja anki dawn ir-relikwari, l-ostensorji tagħhom li kienu tad-depu tal-fidda, ħallew ir-relikwi tal-qaddisin. U kienet l-inizjattiva ta' l-isqof ta' Malta, Publio Maria Sant, illi kien ġabar dawn il-relikwi u għamilhom f'din l-urna tal-injam. Aħna qegħdin nitkellmu ġifieri fil-bidu tas-seklu 20. Din l-urna li hija tal-injam indurata bid-deb u fiha poġġa dawn il-relikwi illi tħallew mill-Franċiżi. U ġie deċiż illi jerġgħu jitpoġġew fil-kappella ta' San Carlo Borromeo fejn oriġinarjament kienu esposti anki fi żmien l-ordni qabel il-Gran Mastru Emanuel Pinto għamel il-kappella tar-relikwi fis-sagristija tal-Konkatedral. Naturalment, llum wieħed jista' jidħol fil-Konkatedral u fil-kappella ta' San Carlo jara daw iż-żewġ urni b'dawn il-diversi relikwi tal-qaddisin illi jinsabu fihom ukoll. Fosthom interessanti illi mal-ħajt tal-istess kappella hemm lista tal-relikwi illi jinsabu f'dawn iż-żewġ urni illi qegħdin fuq l-art ta' din il-kappella. F'dan il-konkatedral insibu diversi relikwi oħra ta' diversi qaddisin f'diversi altarijiet illi insibu fil-kappelli. U fil-fatt insibu 4 qaddisin martri tal-ewwel żmiet tal-Knisja illi f'dalijiet tagħhom jinsabu meqjuma hawnhekk. Fosthom għandna lil San Clement Martri fil-kappella ta' San Carlo Borromeo. Insibu wkoll il-fdalijiet ta' San Fedele Martri illi jinsab fil-kappella ta' Aragona li hija dedikata lil San George. Insibu wkoll il-fdalijiet ta' San Clement ieħor Martri illi dan jinsab fil-kappella ta' San Ġagbu li hija l-kappella tal-lingwa ta' Kastilja, Leon u Portugal. Dawn kienu ġew mogħtija wkoll mill-Gran Mastri lill-Gran Mastri minn diversi papiet. U ma dawn fil-kappella ta' Santa Katarina tal-Italja hemm fdalijiet ta' Santa Eufemia, ukoll li hija waħda mill-ewwel martri tal-Knisja. Il-kavallieri kellhom devozzjoni partikolari lejn din il-qaddisa, insibu li d-devozzjoni tagħhom, il-kult tagħhom lejn din il-qaddisa nsibuha anki frodi, u naturalment il-fdalijiet tagħha kienu nġabu Malta anki fl-1530 meta ġew il-kavallieri f'Malta. Naturalment meta imbniet il-kappella tal-Italja, dawn il-fdalijiet tqedu fil-mensola tal-altar tal-kappella tal-Italja li huwa dedikat il-Santa Katarina tal-Ixandra. Daw kienu ġew
imqiegħda f'urna tal-fidda. Din l-urna kienet ġiet trasportata minn hemmhekk fil-kappella ta' relikwi li għadni kemm semmejt li kienet fil-sagristija ta' dan il-konkatedral. Però mbagħad meta nsterqu il-relikwarji fosthom insterqet din l-urna tal-fidda illi kien fiha kienu hemm imqiegħda il-fdalijiet tal-Santa Eufemia, meta l-Isqof Sant ġabar il-relikwi kollha, din f'deċiżjoni tiegħu ġiet imqiegħda fil-mensola tal-artal tal-kappella ta' Santa Katarina fej wieħed għadu jista' jara sal-lum. Fil-fatt anki ir-relikwi l-oħra ta' diversi qaddisin illi għadni kemm semmej daw jinsabu propju fil-mensoli ta' l-artalijiet tal-kappelli rispettivi. Meta ġew miġuba f'Malta dawn ir-relikwi, insibu reġistrat illi kienu saru ċelebrazzjonijiet kbar. Xi ħaġa interessanti illi l-ordni dejjem tat importanza il-kult kif għandu jkun lejn ir-relikwi tal-qaddisin. Lura hawnhekk fil-kappella tal-Anglo Bavarja għaliex kif qedna din il-kappella fiha ħafna kurzitajiet fosthom xbija ta' San Ġwan li għandha storja partikolari. Fil-kappella ta' San Carlo Borromeo li hija l-kappella tal-lingwa Ingliża u Bavarja flimkien, ngħiduha Anglo-Bavarian aħna, hemm xbija ta' San Ġwan il-Battista, hija statwa kbira ta' dan il-qaddis patrun tal-Ordni tal-Kavalli ta' San Ġwan. Naturalment, għandna tarif illi ġiet Malta permezz tal-Ordni stess fl-1530 minn Rodi għaliex kienet tagħmel parti mill-Gran Karrakka. Ġifieri l-Gran Karrakka, meta ngħidu Gran Karrakka kien bastiment, l-aktar bastiment importanti meta il-kavallieri ġew Malta fl-1530. U din l-istatwa kienet parti dekorattiva minn dan il-bastiment. Fil-fatt hija tal-injam u saret fil-bidu tas-seklu 16. Il-Gran Karrakka ġiet inaugurata fl-1522 ġonizza u jingħad illi din kienet parti dekorattiva minn din il-karrakka. U attwalment illum il-ġurnata tinsab konservata f'din il-kappella ta' San Carlo Borromeo. Edha fil-ġemp tal-artal wieħed jista' jara għax qiegħda esposta permanentament f'din il-kappella. U fuq dawn il-bastimenti tagħhom meta l-kavallieri waslu Malta fl-1530 ġabu magħhom l-aktar affarijiet prezzjużi. Fosthom kien hemm kurċifiss partikolari. Kien kurċifiss importanti ħafna li ttieħed fil-Knisja ta' San Lawenz illi l-kavallieri marru l-Bibgu sewwa u l-Knisja ta' San Lawenz kienet għadha kif inbniet mill-kappellan tal-Bibgu servitom ħaduha taħt idejhom bħala l-Knisja Konventwali. Fl-1532 ġrat traċedja kbira. Il-Knisja ħadet inna il-ġili tal-ejt, il-sibt tal-ejt, sagristan kien ħalla xema tixel u tina kien ir-rieħ kemm miftuħin. L-ewwel ma ħadunna kienu l-arazzi li ntilfu kollha u ħafna affarijiet oħra. Il-Knisja inqalbdet kważi għal kollox u fosthom kien hemm dan il-kurċifiss. L-Adam ħaseb biex jagħmel kurċifiss ieħor. Għawek naraw kemm il-kavallieri kienu verament patruni tal-arti. Ma għażlux artist medjokru jew artist ma marru għand wieħed mill-aħjar pitturi ta' dak iż-żmien.
Polidoro da Caravaggio. Min kien Polidoro da Caravaggio? Polidoro da Caravaggio kien wieħed mill-assistenti ewlenin ta' Raffaello. Meta Raffaello miet, huwa kompla fil-arti pittorika tiegħu f'Ruma u ħalla diversi xogħlijiet li se kien magħruf, però kien għal affreski li kien jagħmel fuq il-faċċati tal-bini. Li dawn l-lufti ftit li xejfa dal-minnu ftit frammenti. U dan ġabitlu fama konsiderevoli. 1527 ħarab minn Ruma is-sakkeġġ ta' Ruma. Meta soldati ribelli taħt Charles V għamlu straġi f'Ruma. U beża għal ħajtu u ħarab. Il-figura ta' Kristu msallab hija figura żvelta, figura li hija ferm fit-tradizzjoni ta' Raffaello. Però mbagħad is-salib li qiegħed fuqha huwa salib gotiku, salib tradit bħal dawk wieħed jara f'ħafna knejjes fis-Sqallija. Għaliex probabbilment l-Adam kien insista li tilfu dan il-kruċifiss allura xaqgħu kemm jista' ikun jqarreb lejha. Dan il-kurċifiss il-ġdid eventwalment poġġa fil-Knisja Konventwali ta' San Ġwan li ħadet post il-Knisja Konventwali l-Antika tal-Birgu. Hawnhekk jinsab fid-daħla li tagħti għall-oratorju. Il-kurċifiss huwa mpitter fuq salib gotiku. Salib gotiku illi mhux xogħol ta' Polidoro da Caravaggio, imma Polidoro da Caravaggio kellu assistent tiegħu illi probabbilment għenu ħalla f'idejh l-eżekuzzjoni ta' dan is-salib gotiku. Interessanti din hija ħaġa li ssiba f'diversi kurċifissjonijiet, jiġifieri mhux ħaġa esklusiva għal Polidoro da Caravaggio. Taħt fil-parti ta' isfel tas-salib hemm ras ta' mewt. Dik hija li nsejħula l-Adam's Head, ras Adam. Għaliex kienet komuni ħafna di fis-slaleb gotiċi u anki tal-ewwel żmien tar-Rinaxximent. Għax tirreferi għal mitoloġija, leġġenda li meta Adam miet kienu poġġewdu f'ħalqu żerreha mis-siġra tal-Eden li kienet il-kaġun li tkeċċew mill-ġnien tal-Eden. U diż-żerreha skont il-leġġenda b'żmien kibret saret siġra u kienet minn din is-siġra illi sar is-salib ta' Kristu. Fi Kristu ġie msallab fuq. Hija sabiħa ħafna il-wieħed joqgħod jaħseb tradizzjoni illi s-siġra illi waslet għat-tkeċċija mill-Eden ta' Adam u Eva kienet ukoll ipproduċiet minna kibret is-siġra li minna sar is-salib ta' Kristu. Lura l-aħħar darba f'din il-kappella u issa se ndawru l-ħarsa tagħna lejn il-Qaddis San Carlo Borromeo. Il-Qaddis li lilu huwa dedikat il-kwatru titolari ta' din il-kappella, qaddis li kellu wkoll rabta partikolari mal-Ordni ta' San Ġwan. Hemm rabta b'saħħitha bejn San Carlo Borromeo u l-Ordni ta' San Ġwan. L-ewwel min kien dan San Carlo Borromeo? Kien qaddis mill-nord tal-Italja, mill-Lombardija, minn twilet barra Milan, kien ġej minn familja b'saħħitha, nobli l-Borromeo, kien anki b'xi mod marbut mal-familja Medici, ġifier dan seta' għex l-iktar ħajja komda u sinjura li ried. Imma fil-verità ma żilx hekk. Dan qed nitkellmu għex fil-perjodu post-Tridentine, post-Tridentin, il-Knisja tipprova tbiddel l-attitudni tagħha anke għax issa attakkata mill-Protestanti. Il-Knisja tipprova tqarreb lil anfisha iktar lej in-nies.
U naħseb Carlo Borromeo għamel appuntu dak. Ħadem kemm felaħ fost in-nies, jipprova jġib riformi kbar fost in-nies ukoll. Riformi li mhux l-ewwel darba ġabuh fil-problemi. Kien hemm anki attentat fuq ħajtu. Tant kien hemm reżistenza għal-riformi li xtaq iwassal dan Carlo Borromeo. Carlo Borromeo kien konnessjoni tiegħu mal-ordni, kien anki protettur tal-ordni, nistgħu ngħidu hekk, meta kien ħaj, u mbagħad spiċċa qaddis patrun ieħor tal-ordni wkoll wara mewtu. Meta Malta kellha bħala inkwiżitur jiġi minnu fil-verità Federico Borromeo, kien anki ġab xi relikwi ta' dan San Carlo li għal xi żmien kienu f'din il-Knisja. Ġifieri hemm rabta b'saħħitha mhux ħażin bejn San Carlo Borromeo, dan ir-riformista kbir, post Tridentin kif qed ngħidu, u l-ordni. U allura naħseb mhux sorpriża li għandna pittura interessanti ħafna f'din il-Knisja li turi Carlo Borromeo li jibes ta' kardinal, għax kien kardinal u kien isqof ta' Milan, ta' min wieħed jgħid, u ħadem ħafna ġewwa Milan speċjalment waqt il-pesta. Jiġu naħseb ismu jibqa' marbut mal-pesta. Fil-fatt Carlo Borromeo huwa wkoll meqjus bħala qaddis patrun tal-pesta. Għax għamel ħafna xogħol ġewwa Milan u ħafna xogħol ġifieri kien veru hemm hands-on. Jgħin din-nies, jara kif jista' jgħinhom bil-flus, billi jġib materjal. Hemm storja tgħid li anke ħal purtieri mill-dar tiegħu stess u tom lin-nies biex ikunu jistgħu ikunu iktar komdi. Insomma, għamel kemm felaħ, organizza ħafna purċissjonijiet, dak li jsejħ Santo Chiodo, il-musmar relikwa li suppost kien il-musmar li bieħ Kristu, wieħed mill-imsiemer ta' Kristu fuq is-salib, u kien jagħmel dawn il-purċissjonijiet, ara wieħed jgħid kontra kull bil-Covid tallimna biex we don't congregate, u xek, imma San Carlo kien jagħmel bil-kontra, kien ilaqqa ħafna nies ġewwa Milan u jagħmel dawn il-purċissjonijiet. U allura ħafna drabi fil-pittura, fl-ikonografija, San Carlo Borromeo nsibuh bħala qaddis tal-pesta. Insibuh qed jaħdem mal-impestati, jew nkella qed jagħmel purċissjoni bis-Santo Chiodo ġewwa Milan. Dik hija l-ikonografija ta' San Carlo Borromeo. Imma f'din il-pittura li għandna hawnhekk magħmula minn Claudio Francesco Beaumont, jew anqas attribwita lilu, ma nsibux il-San Carlo b'dan it-tip ta' ikonografija, ma nsibu il-San Carlo qed jitlob lill-Madonna. Għax wara kollox u stess ipprova jkabbar il-kult tal-Madonna wkoll fost l-affarijiet kollha li huwa għamel. Ma naraw il-San Carlo bħala bniedem li qed jitlob jew qed jitlob l-għajnuna tal-Madonna bil-tarbija, ġesu tarbija f'Oġora.
Fl-episodju li jmiss se nisimgħu il-ħsejjes li jsiru mużika fil-konkatedral, it-tokki tal-magna tal-arloġġ, il-qniepen u l-orgni.